Jena studenta uċija tal-liġi edha pal-safet tal-etzana u illum kellna l-opportunità li ikolna question and answer session ma l-MEP Dr. Therese Comodini Cachia. Pers l-ġenerazzjoni tagħna tiddependi ħafna fuq teknoloġija, illum staqsejnija kif, kemm hu permissibbli għalina iż-żgħażagħ li nieħdu ritratti u videos ta' affarijiet li nesperjenza u affarijiet li nattendu u naplowdjawhom fuq l-internet. Bħal pereżempju jekk imorru kunċert kemm hu faċli u permissibbli għalina li naplowdjaw speċi ta' video ta' kunċert nattendu u naplowdjaw fuq siti online.